Qed ikun investigat biex isir magħruf min kien hemm wara abbużi li kienu qed isiru minn ċerti sewwieqa tal-karozzi tal-linja li minkejja li suppost kienu qed jaħdmu rotta kienu jagħmlu tabella not in service u ma jabbux lil passiġġieri. Żvela dan il-Ministru għat-Trasport Joe Mizzi li qal li min instab ħati ħa dak li ħaqqu għax il-passiġġieri dejjem kellhom id-dritt li jinġabru. Mizzi qal li dan sar magħruf wara rapporti li daħlulu. Tinsib li karozza not in service. Not in service meta suppost tagħmel ir-rotta. U ma tippikja l-ħadd. U mbagħad niskopru li hemm xi ħadd qed jorganizza ċertu nies. Qed jorganizza ċertu nies biex jagħmluha din is-sistema. U li ma kienx għal pass li ttieħdu li wara jien verifikajt li bil-provi veru jiġri hekk. U dover tiegħi bħala Ministru nara dawn l-affarijiet biex iwaqqafhom. Il-Ministru qal li dak li ħasbu l-aktar huwa min jista' jkun hemm wara skema bħal din. Fl-istess ħin ħeġġeġ lil kull min jinnota xi nuqqasijiet biex jirrapporta. Minu? Għalkemm għandi suspetti. Jien ħebajet. U dawn mhux sewwa. U tajjeb li kun jaf il-poplu. Iva, irrapportaw dak li qed jiġri. Irrapportaw li qed taraw. Nagħtu kaskom. U rridu nirranġaw fejn hemm bżonn. U nirranġaw. Mhux kulħadd jabbuża, twaħlux kulħadd. Fil-Parlament Mizzi tenna li l-kuntratt bejn il-Gvern Malti u l-Autobuses de Leon li poġġa fuq il-mejda tal-Kamra huwa kuntratt aktar realistiku u li permezz tiegħu tnaqsu n-nollijiet u b'tal-linja kard naqas il-ħin. F'diskors kontinwament interrott mill-kelima nazzjonalista dwar it-trasport Marta Sportelli, il-Ministru Mizzi qal li mhuwiex minnu li l-Gvern qed jissussidja l-fuel tal-kumpanija kif allegat fl-aħħar jiem. Ħabbar li żdiedu 24 rotot ġodda u 34 oħra ġew modifikati. Fisser kif hemm 143 karozza aktar u fis-sajf se jiżdiedu 33 oħra. Il-karozzi għamlu 2.5 miljun kilometru u l-passiġġieri s-sena li għaddiet laħqu l-4 miljuni, żieda ta' 7% fuq is-sena ta' qabel. L-unika problema kbira li fadal għal il-Ministru Mizzi hija tal-bus shelters li l-fornitur tagħhom il-Gvern Nazzjonalista għamilu kuntratt li jista' jagħmel li jrid. Iżda issa il-Gvern qed iwissih li jew jaħdem jew jitlaq għaliex il-bus shelters li hemm bżonn isiru jridu jsiru.